emozjonanti, qatt ma bsarna li ħan niġu ġurnata xogħol mal-anzjani u ħan nibdew il-ġurnata ma' persuna ħad tibda d-dinja. Viżibbilment emozzjonat, hekk iddeskriva dak li ġara l-ġimgħa filgħodu l-infermier fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa, Kevin Borch. Dan meta f'dik li kellha tkun ġurnata xogħol bħall-oħrajn mal-anzjani, inbidlet f'ġurnata li fiha spiċċa protagonist biex isalva żewġ ħajjiet. Il-carers bdew jgħidulu b'mod urġenti meta l-bidu ħasib li kien ġara xi ħaġa lil xi anzjan, imma mbagħad sema carer tajt li mara weldet tarbija barra. Aħna ħsibna li hemm xi ħadd fil-ġnien tagħna jew f'korozza barra triq. Dak il-ħin kienet għaddejja storm tajjeb, riħ xita. Ma għadniex nqisu il-temp, tlaqna niġru u ma nafux fejn niġru. Kien Rainer Xwiereb li mat-tokki ta' 7:30 tal-ġimgħa filgħodu sema l-biki u l-karba ta' mara li toqgħod fl-istess blokka ta' appartamenti tiegħu. Marja Raġġara sab il-bieb imbexxa u daħal. Metru l-bot mill-bieb insibdilhom arkub teja fadira dem bit-tarbija f'idejha. Ġifieri jien assumejt li kienet għadha kif welditu hemmhekk. Xena li mhux faċli jinsa bir-raġel jistqar li għalkemm kien taħt ċokk qawwi ħaseb fit-tarbija, għamel kuraġġ u ħareġ f'xi taqlil biex mar fid-dar tal-anzjani u talab għall-għajnuna professjonali. Jiena l-mara tiegħi ilha kważi 9 xhur u dejjem ġie neħsieb li f'każ ta' emerġenza jiena x'se nagħmel u ovvjament il-ħsieb kien li niġi l-home jekk ikun hemm każ ta' emerġenza u l hekk għamilt. Dlonk sab li tajnuna. 6 persuni mid-dar tal-anzjani fosthom l-infermier Borch jirħula lejn l-appartament biex jgħinu lilhom u lit-tarbija. Dak il-ħin jaqbad it-tarbija, iċċekkjajt li ma kienx obstruction f'ħalqa u mbaddejt bil-mod il-mod nirrabja daru u biex nġalu jieħu nifs għax kien il-ġilda kienet bajda dak il-ħin. Mbagħad beda jistejqer, beda jiċċaqlaq, jisu jibda jitmattar u dak il-ħin il-kulur tiegħu beda ġej. Flimkien mal-għajnuna lit-tarbija ġiet mejjuna wkoll l-omm li l-infermier iddeskriva bħala Angelika f'mument li l-babbin kien magħha u gwida f'dak kollu li kellha bżonn. L-infermier Borch stqar li fi 30 sena esperjenza bħala infermier sansitra anki ma' trabi li jitwildu qabel iż-żmien fl-MPICU qatt ma ħolom li seta' jgħaddi minn esperjenza bħal din. Naħseb il-Christmas ħajkun sabiħ għalija għax nibda dak il-baby llum għandu 2 u jiena xaħt sen oħra. One News jista' jikkonferma li ċkejken jinsab qawwi u sejf fl-Star Mater Dei imdawwar b'dawk l-aktar qrib tiegħu.